Fl-aħħar sentejn mijiet ta' Maltin taw b'donazzjonijiet ċar tagħhom biex jinħadem f'parrokki b'risq dawk li għal xi raġuni jew oħra tilfu xarhom minħabba trattament tal-kemoterapija fost oħrajn. Matilda Balzan, il-koordinatriċi ta' dan il-proġett, qalet li f'sentejn il-Malta Community Trust Fund qasmet 300 parrokka lil persuni li ntlaqtu b'mart fosthom il-kanċer u l-lupus. Dan wara li x-xahar intbagħat barra mill-pajjiż biex jitnaddaf u jiġi preparat b'mod professjonali biex jinħadem f'parrokki. L-eċċellenza xtaqet illi kulħadd, kull min jimrad jista' jingħata parrokka, għandu kemm għandu flus ħanejtek għaliex aħna rraġunajna illi dak li kun għaddej minn trauma allura ma komplux inżidulu il-komplikazzjonijiet tal-ħajja. Is-Sinjura Balzan qalet li fl-aħħar sentejn kienu bosta li marru minn jeddhom jaqtaw xarhom biex jagħmlu għemil ta' karità ma' dawk fil-bżonn. Madankollu bdiqat istqar li malat ta' donaturi żdiedu wkoll in-numru ta' pazjenti fil-bżonn tal-parrokka. Fil-bidu qabel bdejna dal-proċess, għax din ma tagħmilx ħaġa mill-lum għal-għada, trid iż-żmien. Saqsejt kemm ikun hemm nies f'sena fl-isptar tal-onkoloġija, ġifier kemm ikun hemm nies illi jkollhom bżonn parrokka għal xi jgħaddu mill-kemoterapija u qaluli forsi jkun hemm 15-18 f'sena. Però mill-bidunet ħanajtek mill-2015, ġifieri, aħna bdejna nqasmu dawn il-parrokki f'Mejju tal-2015. Minn dak iż-żmien law, ġifieri, kiber l-ammont tal-persuni illi jkollhom bżonn parrokka u fi żmien sentejn qassamna madwar 300 parrokka. Balzan spjegat li x-xahar jgħaddi minn proċess ta' skrutinju qabel ma jitlaq minn Malta stess, hekk kif ix-xahar għandu bżonn jilħaq ta' kriterji fosthom li ma jkunx iqsar minn 20 cm u m'għandux ikun imxarrab. Ma jridx ikun miżbuħ bil-bliċ u preferibbilment ma jkunx immaljat. Irridu insibu dak li jkun xar isfar għalih, xar iswed għalih, xar kannella għalih, dak li jkun immaljat mhux tajjeb li jindbat għaliex. Tajjeb li jkun it-toppu sħiħek kif ikun mhux immaljat. Ħalli aħna nkunu nafu sewwa jekk ix-xar u lix jew inkella n-nuklat għax inti m'intix ħad tagħmel parrokka b'xar innuklat u lix fl-istess ħin, qed tifhem, allura meta aħna nibgħatu dawn il-lottijiet imbagħad barra minn Malta biex isiru l-parrokki, irridu nażlu il-texture ukoll tax-xar kif tkun apparti l-kulur biex il-parrokka tiġi verament naturali. Matilda Balzan kellha kliem ta' ħajra numru ta' kumpaniji li għatuhom lajnuna biex jibatu dan ix-xahar barra minn xtutna mingħajr ma jħabbtu wiċċhom ma' spiża enormi, kif ukoll lejn id-donaturi Maltin li jagħmlu din l-opra ta' karità minn qalbhom.